Ġimgħa wara li l-Prim Ministru Robert Abela ħabbar li se jmur quddiem il-poplu biex jażel min irid jieħu l-pajjiż fil-passat u min irid jieħu lil pajjiżna għal futur isbaħ blajta Malta flimkien, il-Partit Laburista se jorganizza ir-rally Tim Malta. Dan ir-rally se jsir fit-Trade Fairgrounds fin-Naxxar. Bil-qofol se jkun id-diskors tal-Prim Ministru u mexxej Laburista Robert Abela. Ir-rally qed jiġi organizzat b'responsabbiltà u wieħed għandu jirreġistra post. Wara ġimgħa pożittiva f'kampanja elettorali u ġurnata qabel dan ir-rally, tkellimna mal-President tal-Partit Laburista Ramona Tart li qalet kif din l-attività se tkun qiegħda tagħlaq l-ewwel ġimgħa tal-kampanja elettorali. Ġimgħa fejn il-Partit Laburista beda jippreżenta il-proposti pożittivi għal futur sabiħ ta' pajjiżna. Il-President tal-Partit Laburista qalet magħna kif kull nhar ta' Ħadd se jkun hemm attivitajiet differenti. Mhux kulħadd ikun l-istess, jiġifieri kull nhar ta' Ħadd ser ikun differenti. Għalhekk min ser jitlef nhar il-Ħadd li ġej ma jistax jgħid issa ħaniġi il-Ħadd ta' wara, il-kunċett ser ikun totalment differenti. Din il-kampanja elettorali hija waħda dinamika, hija waħda flessibbli, hija waħda li tikkunsidra ċ-ċirkostanzi li qegħdin fihom, imma hija waħda wara kollox li tippromovi l-messaġġ ta' għadda u l-messaġġ li ħanieħdu pjaċir li aħna Maltin il-koll flimkien u nisimgħu il-messaġġ tal-Prim Ministru Robert Abela. Qabel id-diskors tal-Prim Ministru se jittella spettaklu interessanti fin-Naxxar bi Clint Bajjada jisħaq li mhux ta' min jitilfu. Hemm setup sabiħ ħafna u nħeġġu dawk kollha li qed iseguna mod partikolari dawk żgħażagħ sabiex ma jħallux għall-aħħar u jibbukkjaw jistgħu jibbukkjaw online jew inkella fuq in-numri tat-telefon li qed issemmu intom ukoll sabiex għada jkunu magħna. Mit-3:30 l-4:30 quddiem għal messaġġ importanti u spettaklu mill-isbaħ. Wieħed jista' jirreġistra għal din l-attività fuq partitlaburista.org jew inkella billi iċempel fuq 2090 1751.